Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Dacia Malta, La Molizana, KFC, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Majoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Epic events are happening in the world. Old hits get remastered. Still, you stick with the classics. You're Zinger. This is KFC Epic Craving. Brian Farrugia, insomma, mux Brian Farrugia, kulħadd jafek bħala Leonard u Lieni u l-ispettur u s-superintendent. Bizbaz l-ispettur Leonard ilek kemm ilek tagħmlu? 25 sena. Wow. 25 sena. Min jaf meta tkun miexi fi triq. Min kollox jgħidulek naħseb. Fil-fatt meta xi ħadd jgħid li Brian ngħid da jafni. Ngħid hemmhekk ninduna li jafni għax il-bqija kulħadd Leonardu. Iskur. Brian, jiena lilek ovvjament sirt nafek għax inti hawnhekk tidderiġi il-podcast ta' Kellimni u darba minnhom ġejt fuq għat li smat li għat li nixtieq naqsam naqra minn ħajti għax jiena kont naqtak naqra raġel privat ħafna. Ekku. Pero isek biddil femek. Li għamilt il-kuraġġ għax rajt x'imdejt nara l-programmi. Bdejt ngħid kulħadd għandu l-istorja tiegħu sewwa, kulħadd għandu l-esperjenza tiegħu. U bdejt ngħid b'din l-esperjenza li qed jgħid dan il-persuna jiena qed nieħu xi ħaġa minnha. Mux kwistjoni li titħassar biss, ma kwistjoni li wasal messaġġ. U awtomatikament anke jien kont qed nitlaq minn hawnhekk sa ċertu punt naqa' ferħan. Vera, jiena jiġri li wara kull podcast ikolli qalbi mimlija. Għalkemm nisma' stejjer. Iva. Għax kien hawn stejjer li tgħid madoffi, imma tara s-saħħa tal-bniedem meta ikun juża, għax inti għandek il-weak points tiegħek, vera, kulħadd għandu l-weak points tiegħu, jien għandi ħafna, ma mbagħad meta tuża n-naqqa saħħa ftit persentaġġ ta' toħroġ minnha tgħid jara, mela din qellibta din għanejtek dan it-trabil qellibtu. U tibda tagħmel naqa' kuraġġ. Kun hemm kif qed ngħidu, jkun hemm żmien li ma tkunx tistax. Ma bekk għamilt il-kuraġġ li U fil-fatt poġġejna bil-qiegħda u tkellimna naqra u kien hemm xi affarijiet li vera kienu sorpriża lija, issa nitkellmu fuqhom bħal il-qlajiet. Mejja nitkellmu fuq inti għatli tfulija tiegħek kienet fulija sabiħa, bla problemi ta' xejn, tilab, tkanta. Il-papa kun joħodkom il-picnics fil-weekend, drama, kont għamil il-drama u għemmek naħseb ta' 18 ux bdejt il-drama. Drama bdejt ħanajt jakxin ġibt il-licenzja għax li ġara drama minn dejjem kont nħobba, imma xaħġa li jiġri skont fej toqgħod jien nara, tgħidli fl-ma sens. Jiena noqgħod Santa Luċija. Issa Santa Luċija bħala kultura neqsin tgħidli fl-ma sens, ma m'hemmx festa. Żgħir, pajjiż modern u hekk. Fil-fatt kont imur l-iktar leħal tarxien u raħal ġdid biex qis nimmiss naqra mal-festi tar-raħal fimtew teatru. Allura qisni domt biex bdejt id-drama. U inti backstage kont fil-bidu? Fil-fatt jiena l-iktar li nagħmel xogħol backstage u għadni kważi sal-lum iktar nagħmel backstage milli qudiem il-kamera, so dak ix-xogħol ta' drama tiegħi. U mbagħad imma ta' fin tkun tħobb l-acting, nħobb isfejn, meta kont tkun żejr kont nisfen ukoll, allura fimt isek
kif taqbattejt il-mistħija li tidher qudiem il-kamera u li tisfen u jew nkella li tirrexta. Bdejt nġib imma wara li għalaqt 18 sena, jisom minn ġibt il-liċenzja, jisni li kelli l-aċċess li ma naqlax il-ġenituri tiegħi biex iwasluni, speċi ta' dik minn hemmhekk jisni bdejt. Id-drama. Ejja morru però għal-ħajja privata tiegħek. Tajjeb inti f'1993 jidhirli iżżewwiġt. Sorry? 1993 iżżewwiġt. U għat li kelkom 8 snin id-deċidejtu Eżatt, konna għadmilleta konna għadna għanejt iżar, ta' finti il-post, so da, u speċi ridna li nirsistu naħdmu biex qabel ma jkollna familja, speċi ta' konna l-affarijiet iktar għanejdu hekk. Siguri, ha? Eżatt. Kontu fortunati biżejjed li meta deċidejtu rittu tfal il-mara tiegħek. Hija dik vera. L-ewwel u ngħid fortunati biżejjed. Għax hawnhekk ta' qalbi toħroġ għal dawk il-nisa kollha li jdumu ħafna. X'ġara però meta il-mara tiegħek kienet pregnant għax tibellaħtni ġifieri. Dik kienet xi ħaġa li anke belħet lili fil-verità u jisni wara li ċekkjajt fuqa irrealizzajt li teżisti, ma konċ naf. X'anki mort niċċekkja. Le, jiena literalment meta il-mara tiegħi ħarġet pregnant, ovvja jiena kont fissat li xi ħaġa li xtaqt minn dejjem ta' dejjem li kolli tfal. Ġifieri minn dejjem meta kont żgħir. Iva, dejjem il-ħolma tiegħi kienet li nkun miżżewweġ b'familja. Ġifieri xi ħaġa li naħseb anka l-inkwiet biex insemmilek xi ħaġa anke pereżempju kont noħroġ jien ta' 14-15 u kont nasal id-dar kmieni għax tal-linja kienu safin dak iż-żmien fl-80s konna nitlu kmieni u ommi u missier kienu jaslu iktar tard minni, kont nibqa' mqajjem nistennihom jiġu biex inserraħ rasi li ommi u missier daħlu. Wow, dak bil-kontra, u ġifieri xin jiġu nidħol ta' parsi rieqed ħalli ma ninkwitomx li bqajt imqajjem. Ma kienx żmien il-mobile, ma kien żmien fint, allura rajt waslu, mela moħħi mistrieħ li ġifieri bil-kontra kien. Ġifieri minn dejjem kelli dak sul father figure jiena fimta li ninkwieta anke għall-grupp li nkun, anke jekk nkun production, ġifieri awtomatikament żgħar jisni ndawarhom miegħi naħseb tkun ġo fik jiena dik. U dejjem xtaqt li kolli t-tfal, allora meta ħarġet pregnant u jiena kont ġanaf l-enċiklopedija kollha ħanejtek xi tisir. Kemm waqt itqala, kemm kont naqra tnejlek kont taqra tifittex. Tifissajt. Kienet xi ħaġa li tajba u ħażina. Imma affarijiet li bdow jiġruli li ma bdejx għal-bidu naċċettuhom. Li, per eżempju, ċertu ikel beda jdejjaqni. Femni. Filta? Eżatt, biex nistan fihmek għal dawk in-nisa li kellhom it-tfal. Naħseb bdejt inħoss affarijiet li ħossu nisa u diħorġu tqal. X'iktar bdejt ħoss? Vera, ċertu ikel li bda jdejjek. Per eżempju, jiena nħobb ħafna dairy products. Waqt li kienet pregnant il-mara tiegħi jew l-ex-mara tiegħi, ma kontx nieħu dairy products għax inhu ġbejna, inhu ricotta, inhu ġobon. Jagħmel li deni. Tadda. Imma tadda nkwitajt fuq għal-ħaġa. Nkwitajt għax kont mort biex nagħmel xi testijiet, it-tabib qal li le speċi u da, u mbagħad kont qarajt fuqha di. Għandha isem. M'għandix idea. Imma balli rajt għat. Vera teżisti. Għaxira bdejt ngħid l-affarijiet li nħobb. X'ċara f'daqqa waħda. Xejn allerġika lieh kien naf. U ma kien hemm ħafna changes, pereżempju jiena kont wieħed li fejn titfani norqod, m'għandekx kien kwiet, ġifieri storbju, x'in sirt naf li pregnant, hemmhekk beda ġifieri li ma norqodx lejn sħiħ. Għad nisallum. Dik, ġifieri hemmhekk sar li switch ta' single ħanejtek miżżewweġ u bl-atfal. Li ġej parent, ġej ġifieri. Għax fil-fatt meta mara kont ilha
tibda tqum matul il-lejl li ġismek qed jippreparak għal fatt li. Lej sieħ bidejja fuq biex nara nisma' xi beat. Ejwa, konna mela dik. Speċjalment meta qabel se ta' fin taqbżu 4 5 months biex nara nħossu xi ċaqla biex nara fissazzjoni. Fissazzjoni. U tanti fissajt li kif qegħdin ngħidu ispiċċajt bis-sintomi inti ta' mara tqila. Ejja. Imma ħaġa tal-iskantament, ġifieri x'in sirt naf li pregnant mal-ewwel, ġifieri, mal-ewwel letteralment mal-ewwel bdiet ġifieri hekk 24 hours, pum, ma stajx norqod bil-lejl, fim, dak il-moħħ jisu. Jiena nemmen li l-moħħ jikmandah il-bniedem. Sewwa ġifieri kulħadd b'xi mod jiġi f'mument li jkun forsi dajjef. Jiena naħseb tant kont fissat u tant xtaqt li kolli tfal li ma taħat jisu dik l-aħbar li fl-axħar ħansir dedi għanajtek u kienet l-iktar oġġett li xtaqt fħajti ġivina xtaqt dejjem mizzawwaċ u kolli tfal. Wara l-esta ħajti ġivina kollu bonus ma rridx għat maħlomt li nixtieq xijot jew xivilla jew hekk fim dejjem dik. Allora x'in sirt naf li ħansir parent speċi ta' ejjed mela anka dik il-bambin tagħni li nista' nsir missier għax sajt ma sirx missier. Allura ejjed mela u naħseb hemmhekk sar U pereżempju d-dardir u li kont li jagħmellek id-deri wara li twilet it-tifel. But xej. All right. Għadda kollox. Eżatt. Ġifiri propja. Għatli li inti kont taf kollox, għatli darba importanti il-gajni il-mara tijak. Għaxun bad biex taxxa, għaxun bad dawk jiġru l-affarijiet, biex taxxa il-mara tijak infaqala l-ilma ta' 7 xhur. 7 xhur. Min jaf kemm inkwetajt. Inkwetajt ħafna. Għax jekk kont taf kollox. Eżatt. Kont taf ukoll. Żgur jiena kont ġanaf li mela l-infaqala l-ilma mela l-pulmuna du mhux lest, fim daw l-affarijiet kont ġanafhom. Eżatt, allura bdejt nimxi qabel it-tobba kważi, fimt? Ġifieri bdejt immur hemm ħalli għax naf li ħajjgħidu hemmhekk. Vera. Ejja. Fi minnhom għatli kien hemm il-ners u bdiet tgħidlek dak saqajh u inti bdejt tgħidilha le dik il-patata. Kif kont? Fil-fatt kienu tnejn u għaluli x'in ċekkjawha bidejhom għaluli l-baby dar. Qedlhom le, baby ma darx. Sadalożu kien għadu tajjeb. Għaluli qed ngħidulek aħna. Isni ta' fint, qed immarihom fl-istessin qed ngħidu qalbi ma sax immerri tan-nies. Fimta imma is-subconscious tiegħi kien b'saħħtu iktar, bdejt ngħidluhom le, żgur li le. Għaluli qedtilhom dik patattu mhux rasu għax bejdu li rasu tqgħu dik il-patata tiegħu. Fil-fatt mbagħad wara li jagħmlu l-scan u hekk ir-riżultat li kelli raġun. Min jaf. Kont, fil-fatt ovvjament, peressi il-mara tijak infaqal il-maw kella 7 xhur biss, kemm jista' jkun il-baby żommuh ġewwa, xinek ġrali wkoll. U inti kont torqod fil-karozza. Ija, dak iż-żmien jara, u t-twelid ta' tifel kien fit-2001, ġifi konna għadna St. Luke's. U aħna konna qod Sandaluċija. L-ewwel li ġara kienet għadha xogħol. U ċemplit li għalt li ġara u ma ġarax mort niġri d-dar batt il-basket għax qed ħajżommu żgur. U ħatta l-isptar. Niftakar kien Friday. U ovvja x'in testaw qalu l ġo s-sodda ma tiċċaqlax. Laqqas għat-toilet jew hekk xejn tibqa' fis-sodda. Inkun nipprova nagħmel ħinijiet kemm nista' hemm. Ġejem xi skuża, fimt, deħel għalek, wara 1-2 days ta' fimt jidrawk il-midwives, fimt, jena konġa television, allora di kienet niftit li għabdi ċajta u miħaj, ta' finti. Imma bil-lejl, ma konċ nqot id-dar, kont nħossni għat il-bot mill-isptar. Allora, kon norqot fil-karozza. Li għamil ġifiri minn Friday sa' meta twilet u Wednesday. Ġifiri għamil tisu 5 days, 6 days. Darba rqat ġo Labor Ward.
Għax tħassrunu taw li soddew urqatte. Wow, ġifiri kont torqod fil-karozza, tant kont inkwieta li jekk jiġri. Belx ma l-ċempilli nkun jgħat fiċin, fimta? Ma kunx jirna xili da. Ħajlek xinix, tafni dik xieġrali u kol, meta kont imur id-dar, per esempio kont imur id-dar biex nħassar jew hekk, tant kont niġi ħażin li l-ansjeta kienet tant titla, tant kienet tfur li mux alright, kont taħseb għax twellet u jkollha bżonn. Jien daħħalt frasi li, l-ewwel ħaġa daħħalt frasi li il-baby mhux se jitwilet normali. Ekk, ta' finti, ta' dik il-biża. Issa l-avalja kont naf li l-affarijiet mixin kollu sewwa, u anke kont naf li l-baby ma kienx laqqas żgħir, għalkemm 7 months bħala weight ma kienx daqshekk żgħir. Imma inti ta' finti tibda taħseb il-ħażin. U li beda jiġri lid-dar meta kont inkun waħdi, speċjalment ħanitkellem fuq naħseb il-maġġoranza tan-nies l-affarijiet jiġu ġo moħħok fis-sodda qabel torqod jew waqt li rqat il-ħsibijiet hemm jiġuk. Kienu jiġuni ħsibijiet koroħ u mhux tinfaqat ikbi biss, imma li jkollok qab titħabbat rasek mal-ħajt dak it-tip. Allura kont imur l-isptar ma kontx norqod, speċi norqod għax nippassiġġa fimt u da. Kultant nidħol dak iż-żmien kemm il-kafetterija tal-emerġenza, kont noqgħod ma' l-avviċinanzi. Fil-fatt l-aħħar ġurnata meta ċemplit li qalt li braj qalt li ħassejt lower contraction speċi u da, għattala ġej, pum, mutħalt ġiex minutu għara kondeja, għat li ma għattala u kont, għax ma kienix taf li ma kont tajdila. Le, ma kontx najdila li għet narqot, għakella l-inkwit taħħa bizzejiet. Umbat baby twilet ta' 33 weeks. Dawk l-4 li għamiltem, l-isptar, kelli esperienza ta' koppja. Kont ħireġ minn Kering Grek, nara koppja deħlin u malli rajtom deħlin indunajt li l-mara waslet biex twellet għax literalment kellha anka għal-isfel notajt. Raġel kien. U inti Biden kont taf kollox. Tifel ma twilitx tiegħi sewwa. U r-raġel rajtu xejn, ċassat ma jafxun jiġri u jisli musin indaħallhom u xin bistom eżatt din qalt li fejn l-emerġenza. U jiena mill-armariet ħanejtek għettela għal-emerġenza l-fej. Għajt li għax baby għettali mux emerġenza mela Kering Grek. Għajt li fejnu Kering Grek. Di, l-għallu għet daw jien speċi ħna ta' fin programmi, konna morru lessons qabel ta' fin t-isptar. Biex taċċa jiena ġurnata qabel ma t-wilet Zek, stifel tijaj Zek ismu, kont lajt l-SBU kol biex nkunna fejħajkun u minnu ma l-midwives, minnu ma kont iċċekkjajt literalment minn imissu xogħol, ġifieri dak it-tip. Mhux qed ngħid li tajjeb ta' ġifieri, ma fissazzjoni l-kelma. U din qedtilha stennini għaw, tħadd l-emerġenza, ġibt wheelchair, tfajta fil-wheelchair, lilu għetlu ġibidejk, żammejt lu jdejh mal-wheelchair, biex jiena l-Kering Grek, nżammil għal-ħin tal-contractions, starani, jisni jini raġel taħħakot, li di spiċċat. Fil-fat, għajdinna. Fil-fat di spiċċat xin wasanna Kering Grek, għalt li importanti tħol mi għajinti. Minn flok il-raġel. U jien biex namillu koraċ, għetlu ħadet li f-esperienza bħal di, għetlu jien għaddi kem kelli tifel, għetlu titli fiex. Kien għadu ma twiliċ tifel tijaj, ma biex namillu koraċ. White lie. Fil-fatt ġifiri within 3 hours kellhom il-baby ġifiri bera kienet. Daħal maħħa. Ġawara jkellmuni għax bħajtem un-bat, ġawara jkellmuni, ringrazzjaw, speċi. Ma kienet esperienza helwa li tellet l-moral, fimta, minn tagħmel xi ħaġa tajba. U Zak għamel 15 il-ġurnata. Eżatt, 15 days SBU. U inti għamilt 8 xhur ma taħdimx. Wara li twilet. Jiena wara malli daħlet l-isptar. Jien ma bqajtx imur xogħol. U mbagħad twilet għamil dak il-15 days l-SBU tista' tgħid kont nqatla ġurnata sħiħem. Li ġifieri kont inbiddillu jiena, nitimgħu jiena dak it-tip. U ta' finti, l-SBU
ġo mnieħru għall-istonku bajpa dejjem taħt mnieħru għan-nifs, drips, u inti tara baby jek. So b'dawk l-affarijiet kollha miegħu. Ma ħadtix daqshekk bi kbir għax qalu li minn qabel se jkollu. Allura ma rajt xi ħaġa ġdida jiena, fimt kont naf se nara, imma xorta waħda, tifel tiegħek. Ma nistax terfaw kif suppost. Dal-pajpiet. Kont iddaħħalidi minn ġod toqba. Biex taxxaq kellu l-vizzju li jiġbet u biex idaħluh kien jieħu kedda. Naf. U apparti l-istejjer tal-bejbis l-oħra li jkun hemm li kien hemm bejbis li msieken li kienu. Ġifieri xi ħaġa oħra. Li ħafna minnhom għad nkellimhom sal-lum. Ija, u bat wara li ħarġet mill-isptar u morna d-dar. Għamilt minn xhur ma mhux għax-xogħol. Il-mara marret lura xogħol l-ekspert. Le, il-mara daħlet lura għax il-mara kombinazzjoni dak iż-żmien fejn kienet taħdem kellha ċans toħroġ mix-xogħol għax kienet ilha ħafna u ħadet somma ħanejtek u għamlet sena ma taħdimx. Allura biss rrid noqgħod miegħu jien. Għalfej, ġifieri deċidejt ma trismu xogħol dawk it-tmien xhur. X'kienet li żammitek hemm? Il-ħin li kont imur ix-xogħol kont nimmessejħ ħafna. Kont ma kontx inkun qiegħed komdu, fimt nkun qed immissu għalhekk. Mbagħad ġifieri meta mort lura x-xogħol wara tmien xhur. Le fimna għax mbagħad jiena ħanejli ħwata jiena self-employed. Allura tlift il-flus, tlift ix-xogħol, tlift il-klijenti. Ma mbagħad jisni wara ta' fint wara lejt 6-8 months dejt imur bil-mod nerġa' nibbildi għax-xogħol fimta kont imur il-ħinijiet li jkun rieqed, bdejt nibbildi sakemm erġajt il-rutina x'u mbagħad tibda tinduna li ma jistax ikun. Speċi ta' titqatejx. Fimt. Kemm għandu żmien it-tifel issa? Illum il-ġurnata għandu 22 sorry. Ħajla 23 dis-sena. Mela. Zammejtu ġo bozza mbagħad. Nista' nimmaġina. Fimni. Iva u le, kont caring miegħu ma xorta waħda kelli ħanejtek provajt li intellaw sens normali, ma fis-sens ma bdejtx. Le, football eżempju hawn ġifieri swimming, tennis, xorta rittu li jkun, fimt, kun iħdu x-xogħol miegħi ġieli. Ma konċ ġifieri nżommu dik l-bozzek, għax mbagħad rittu. Għaraft li kun hemm il-konsekwenzi. Inti fit-2002 kellek 3 slipped discs. U għal forsi minn qed jarana u għadda minn dan it-tip ta' ġieħ dan huwa uġieħ immens. Ħafna, xina niftakar l-Andreana. Għatli kont ikun qed nimxi u kont ta' mal-art. Le, jiena ara, l-uġieħ tad-dar kont jien imbagħad bih minn ħafna qabel. Fil-fatt jiena l-operation għamilta f'2004. Kont jien imbagħad bih 17 years dari. Biss fil-bidu kien pereżempju li uġak darbtej f'sena. Ma żmien. Beda dejjem iżid, kont imur għal kull tip ta' terapija biex nevita ċertu operazzjonijiet. Fit-2002 kif qed inti tajjeb, niftakar kien hemm il-professur ta' dak iż-żmien kont kellimt il-professur ma' żammit Mempil kont u kien qalli l-operation tagħmilha bil-fors, mhux deċiżjoni bil-fors. Biss jiena ma xtaqx nagħmilha, bdejt nibża. Għalfej? Ma nafx, bdejt nibża li ħanispiċċa ma nimxix jew hekk, fimt? Jiġri naqra bik u moħħok. Ija, ħafna. Sbagħti minn ansjetà. Għadni sissa. Llum niġġilet magħha l-ħaġa biex nagħmel xi ħaġa. Ma dak iż-żmien naħseb għaddejt minn perjodu wkoll f'ħajti. Ta' kun sejr le, imma mbagħad għaddejt minn perjodu li ġejt weak, hekk. Ġejt ma kontx la fejn kollha għamlhom bi kbar.
Mux imma ġifieri naqta' qalbi man-nies jew hekk, fim ta' xanzi. Sirt ansjus. Nibda nisni għal kull oġġett, nibda naħseb li xi ħaġa hekk nara kbira, dejjem nara kbira. Mbagħad sempliċità ġifieri anke għamil żmien li anke pereżempju jekk ħawl nagħmlu xi ħaġa ġdida. Ħammorru eżempju nagħmlu l-bowling li qatt ma għamilt. Sakemm imur tfajt l-ewwel taqbdek l-ansjetà. Taqbadni l-ansjetà. U mbagħad bil-kontra. Jiena mbagħad il-karattru tiegħi jiena minn jew 0 jew 100. Jiena jew xejn. Jew nkella 100, ġifieri dak it-tip. Minn dejjem imma issi iktar u iktar, jisni iktar ma nibdejt nikber, iktar bdejt jekk ninkwieta, jekk nagħmel il-kuraġġ, nagħmel il-kuraġġ. Ġifieri dak m'hemm xi triq tan-nofs. U kont qed tibża mill-operation. Kont qed nibża mill-operation, dak iż-żmien il-verità ma kienx laqas bħallum l-operation u qed ngħidu 25 years ago, fis-sens jiena biex taxxaq kont ħadd ħafna affarijiet qabel, allura bdejt nibża, injections ġodari, messaġġi u dejjem l-uġieħ għal xejn, tuħu l-mediċina għal xejn, allura iktar u iktar bdejt naħseb. U mbagħad li ġrali l-aħħar sentej bdejt nitgħawweġ, kelli l-muscle tan-naħa tal-left, eżatt, il-muscle tan-naħa tal-left beda jiċċaqlaq minn postu. Allura ġiet qisha speċi ta' scoliosis. Kważi biex ma jgħidlekx bdejna minn disformity ta' dari. U fit-2004 kont gravi, mbagħad dak it-tip li ġifieri nimxi u naqa' jew kellha nsuq u l-klax ma nistax nafsu. Kelli nieqaf mix-xogħol, kelli għax jiena x-xogħol tiegħi fil-karozzi. Allura manwali allura kelli nieqaf mix-xogħol. Imna la kelli naqa' esperjenza fuq television, għax bejt nagħmel xogħol ta' television fejn jidħol direzzjoni u editing għal-menu. Imma mbagħad kelli nagħmel operation bil-fors. La Molisana, bringing restaurant quality food to your home. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew tamrita il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqaj. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqan b'saħħithom. Kien mument naqra ta' dalma f'ħajtek għax kif qed tajt inti kellek dal-uġieħ u l-operazzjoni ta' darek. Finanzjarjament ġejt naqra mafus għax ovvjament kellek twieqaf mix-xogħol. U jekk min issejra żball ukoll ir-relazzjoni mal-mara wkoll ma tantx kienet sejra tajjeb lanqas. Eżatt, dik kienet sena bejn 2003 u 2004. Sakemm għamilt l-operation u mbagħad 2005 isseparajt. Dak iż-żmien kien jisek tolqod daw it-tliet affarijiet li huma s-saħħa, il-finanzi u l-imħabba. Naħseb li huma tliet affarijiet li huma ta' ħajtek. U it-tlieta ġifieri f'daqqa u fl-istess ħin m'hemmx waħda taqbeż għall-oħra. Fimta ġifieri m'għandix flus, imma b'saħħti, le, minix b'saħħti. Imma almenu hija maħbub, le, minix kont maħbub, ma fis-sens mhux dik imħabba li. Allura inti immaġina fejn titla l-ansjetà, pereżempju, fejn jekk inti l-uġieħ ikun 50 ġi 100 jekk inti m'għandekx m'intix taqla flus, għadek titmur għand il-professuri, fimt? Tara mhux hekk. Li jekk wasalt id-dar u għandek ħabti dik it-tannieqa, ma sibtiex. Fimt, allura dawk l-affarijiet qed jiġru kollha f'daqqa. U l-affarijiet jibdew awtomatikament jiggravaw. Allura awtomatikament bekk imbagħad tibża mill-operation. Forsi ma kontx nibża daqshekk imma ma kellix dak is-support, fimta? Dak kienet naħseb dak kien żmien. Jaf l-ansjetà. L-ansjetà kienet sploduta kienet. Kif splodiet. Speċjalment kif qed ngħidlek kont nieħu l-painkillers u għal xejn. Laki li naf dak iż-żmien u mbagħad
kont taħt il-professur Van Verlaert, l-nsibu għal-Olandiza, dak iż-żmien kienet, u l-akki li għanaf għamilt l-operation, kelli fejslip dak iż-żmien kienet id-dum sija u nofs, fuq idamu 4 sijat u nofs, u kien hemm raġuni kienet li kellha tuża għodda differenti minn tagħha, mhux l-għodda tagħha, għal-raġuni li jiena kont kelli wejt qawwi ħafna, allura kellha l-għodda ridet tagħmel għodda itwal biex tilħaq fil-post. U sabet minn waħda sabet lieta, kelli 3 slip discs. Allura kien hemm naqra riskju ta' fimt bil-blood bank miftuħ, għabbadem, fimt. Imma l-operation nirnaxxiet 100%. Però mbagħad hemmhekk dew l-għajiet. Ejja. Ġvera. Li fil-fatt għat li l-ewwel inti dak iż-żmien kont diġà popolari. Eżatt. Tajjeb. U għat li kważi dak iż-żmien mel jiena laqqas kont kuntent li kont popolari x'kultant. Vera, ħanejdlek. Ara, di xi ħaġa li forsi ħafna nies ma jifhmuhiex. Inti meta mort x'imkien u selmulek u kellmuk u hekk, tuħu pjaċir. Sa ħaġa sabiħa ħafna, vera. Biss magħha titiġġor l-affarijiet l-oħra kollha. Mela, jekk jiena dak iż-żmien pereżempju kont qed nissapara, din tiġri xnija li qed nissapara. Ix-xnija tinbidel minn persuna l-oħra. Barra minn hekk kelli tal-operation, l-affarijiet. U fil-fatt mal-li separajt ġifieri kienet inqalat l-ewwel qlajja għax jiena naħseb ġiex affarijiet li ma nħobbx hija l-bullying kontri immens u l-qlajjiet. Speċjalment qlajjiet għax inti apparta messar għall-persuna in-nies idu jżommu f'moħħhom li barra l-persuna mill-familja. Jien anke meta jġibu eżempju fuq news xi ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina jġibu ismu. Hemm it-tfal imorru l-iskola raw. Li daw ħajajruhom missierhom, qodu attenti, fimt? Ħaqqu dal-bniedem dik tara l-qorti, imma jien kieku ma nsemmix ismijiet, dak opinjoni tiegħi sewwa. U li ġara fil-fatt meta separajt, ġurata minnhom, dejt nirċivi ħafna telefonati. Eċemplu li atturi, pereżempju, Brighton għat-telefon ta' Melanie, Brighton għat-telefon ta' dak, Brighton għasib ħana mal-barbecue. U telefon. Għamlex induna, bat minn ħejn. Qaħat inqala l-ullu. U f'daqqa waħda niftakar kien ċempilli Herman, kont kelli l-vizzjoni u iġbujna u Bonaċ, Herman li għamel simpatiċi, u għalli għaw, Braj għallu, tlu għaw bon. Għalli, inti mejjet, ta' tlu xinu jen? Għalli inti għannis mejjet, xieċifiri, femni. Għalli għaxaw għalajja bħalissa d-dejja, xnija, li inti għamilt suicidju. Għax dak iż-żmien kien hemm lajja li għamilt l-operazzjoni qed tissepara, kont forsi xi naqra mdejja. Ġitek. Esatt. Għajnetlu speċi għalli qed inċempillek biex tkun taf, għax kulħadd qed iċempellili u jsaqsini Brian jekk hux vera ġralu hekk. Għallu jiena ċempilt lilek għax bħalma ma konx naf jien. Ent ma tafx int. Għetlu nalla ċempirtli, għetlu ħan ċempel l-ommi ma l-ewel, għetlu ma tmux kun ġi xaħanut. U jkun hemm xi ħadd jgħidilha l-ispettur għamilha ta' fint. Ara ta' ġifieri dik kienet esperjenza oħra kera fis-sens ġifieri mela għadni kemm dejt xogħol ġdid. Għadni kem fimt qed nipprova ta' fint. Nirkupra mill-operation. Nirkupra separazzjoni. Mbagħad tisma' għalajja hekk. Kienet xej kera. Anzi, dak iż-żmien kien għadu ma bedix Facebook u dal-affarijiet għax kieku għax fil-fatt. Ħafna iktar. Ġraw. Dik ġiet iktar tard. Fil-fatt inti għatli meta mbagħad kont single għatli bil-kemm kont noħroġ. Eżatt, li jena għamilt sentej, so kważi tajt mid-dinja, kont literalment nipprova kunna ħin li kolli namlu ma' tifel. U ma kienx kolli aptit, fimta, ma kienx kolli aptit, speċjalment fej
titħol relazzjoni, per eżempju, kun xi ħaġa li Ma kontx għadek lest. frisk mill-ħaġa. konx lest. Konx lest, eżatt. Però ma tħalt konx lest. f'relazzjoni ma' xi ħaġa oħra. Tħalt f'relazzjoni ma' xi ħaġa oħra, eżatt. Jiena dilettant ħafna tal-motorsports u tal-fejtlu karozzi, moturi, minn duħan żejr, naħdem f'dal-ambjent u daħħalt frasi, niftakar meta konna bena l-post, meta separajna bena l-post, ġo moħħiet nixtri rigala lija. U daħħalt frasi nixtri karozza sportiva. Bdejt indur biex nara se nixtri ta' fint kollok xi lista ta' xi 6-7 minn karozzi differenti. U il-karozzi li bdejt immur nidħol ġa fihom, ma bdejt ħossni komdu fihom, għax il-karozzi sportivi qegħdin għal min jiżen 60 kilos. U niftakar kont qed nitkellem ma' ħija u ħija dilettant tal-moturi u tħajjart li nixtri motur. U xrajt dan il-motur, kien l-motur tiegħi. U dan kien il-partner tista' tgħid tiegħi li kien kont insibu fid-dwejjaq tiegħi u kien joħroġni mid-dwejjaq. Dak it-tip li anke ma kunx nista' norqod, kont naqbad imur dawra bil-mutur u mur id-dar. Kuntent. Li ħriġt mal-partner. Però sfortunatament sena nofs wara. Eżatt, 2008. 2008 kellek inċident naqra ikraħ. Kelli incident daqxej, mux daqxej. Ikraħ. Kelli incident ikraħ. Dan kienet, niftakar kien Sunday, 24th February. Kienet ġata b'razzi u l-laki li janaf il-bist full, ġifiri bil-boost tal-motur, bil-ġaketta, gwanti, helmet il-bis il-full face, flok il-half face. Mort dawra bil-motur, saċirka u għant għajt maħbib tijaj jemmek, nżilna il-vizzju dawra. ċirka u Golden Bay, u konna se naqbdu t-triq biex umorru St. Julian. U naqbdu triq għal Reġin għaw il-Coast Road. Emmek minnom xelu l-lights u jena qbist il-moturi u għaddejt maċċix moturi oħra, il-qoddim, u flow li huwa qabel ma rranġaw it-triq issa, kif ġiet issa, ma għada l-istess dawra jem. Ġejt biskontru ma karozza. Dil karozza ħabat maħħa ġemp ma ġemp, ġifiri skansajta bizbrix maħbat maħħa, irnexxi li ma naqax, ħabat maħtini karozza, emmek fej tirt, jien ħabat ma karozza oħra u l-motor 4 karozzi da, eksena 4 karozzi. Karozzi ġalom, għanibda mill-karozzi bat nejti, karozzi ġalom sara kbira, ġvieġiġ karozzi, l-għol ġiġ karozzi, ġiġ tiġnub bil-tajers mifqwajn. Il-telet karozza ramawa, li ħbat fiha int, it-tielet karozza li waqajt fuqa. Li waqajt fuqa. Li kienet is-saqqu tiegħi ħanejtek għax. Bis-serjetà. Ramawa ħarġula l-erbeħ skolla. Kienet disastru. Waqajt mal-art il-helmet kissir taqsam ta' minn nofs, gwanti mqatta, ġaketta mqatta, kollox. U jibqaj f'sassija throughout. Ġifieri. Li niftakar ċarax, u bil-fors niftakar għax il-vizjoni tiġi ta' spess, ġifiri, ġini nkurri għata tiġini. Għana PSD. Niftakar li qom bil-wifqa uġġejt waqajt, xo waqajt tkaxkart biex niġi mal-ġemp ta' triq għax maħħadem biex il-krozzi jistaw jibqaw għaddejjin. Ta' sikki koħat maħħajji għafe. U xo wasat l-ura tissa, tfarfaru nara xġarali jen, taf xinti, u xinna melek nara għadira mux ħazin ta' dem. Ta' xinu jendem, zejt, taf xinti dak il-ħin, il-kulur forsi jibbidel naqra u koll. Niftakar ġit tfajla f'tiġri fuqi, insertat kienet penien ma bajker joħor u għart li jena ners, nafxin namel. Fetħet li l-vajza ta' t-nezzaxilix il-helmet, ma rrittix nezzaxil il-helmet, moħi kien dak il-ħin biex ma jaranaħat, biex ma jarfunix.
Ek ħaseb moħħi. Biex mbagħad wara qalu li ma sewwa għamilt ukoll biex Ħabbak xi fractures jew. ma mhux dak l-iskop li Eżatt. U ndunajt li għamilt dak jien ndunajt li għamilt sara kbira fis-siq il-lemenija. But ambulanzi, ġensi ħed-toroq magħluqin, kienet ġimgħa qabel elezzjoni, traffic, tista' timmaġina xi traffic kien hemm. Spiċċajt emerġenza l-isptar. Kien il-ħadd, għamilt l-operazzjoni l-ħadd, operazzjoni tlieta, operazzjoni l-ġimgħa, għamilt 4 operazzjonijiet, tengot saqajja. Però inti għat li kien hemm li l-break daħal. Ija, li ġara jien ħsara li għamilt f'saqajja. Ara, jien mill-irkoppa l-fuq ma kelli xejn, laqqas benġila. Jiġifieri il-helmet, pereżempju, għalkemm nkisret, ġiet kważi fit-tnej, nqasmet minn hawn isfel. Ma frasi ma għamilt xejn. F'idejja ma għamilt xejn, dbenġili mkien, imma mill-irkoppa l-isfel tan-naħa tal-lemin għamilt ħsara estensiva. Li fil-fatt tlifi minnu qalulek li kien hemm iċ-ċans li jaqtawlek. Deċiżjoni kważi kienet li jagħmlu hekk mal-ewwel. Ġifieri kien ħariskju l-professur. Ħariskju ta' fej jekk ma jaqtax minn hawn u mbagħad ikollu jaqt iktar il fuq. Laki li jena fora jumejn iċ-ċirkolazzjoni bdiet taħdem allura saqajja hija dak li ġara l-pedala tal-brejk għaddit li rajtru minn ġo l-pala tasiji. Allura ksirt iswaba kollha. U hemmhekk ġiet it-tieni qlajja. It-tieni qlajja. L-istess waħda repetuta. Eżatt, tlift il-partner il-ġdid, ħanajtek, weġġajt bil-partner il-ġdid, u minn banda l-oħra mbagħad wara ġifieri qiegħed li mela inti tinsiex mela jien għamilt 7 ġimgħat l-isptar. Ħafna. Għax mbagħad kien hemm il-riskju tal-infection. Peress li kelli tlift ħafna ġilda, speċi tlift ħafna skin u ħafna punti. U ġibs ma stawx jagħmlu li ħabba biex jidu jnatfu l-feriti kuljum. Kien hemm daqsxejn komplikazzjonijiet. Biss xi ħaġa li mettilek xi ħaġa importanti li ngħidilek. Meta ġejt f'tiegħi l-għada x'jien għamilt mill-ħadd jisu 2 ġejt naqaf tiegħi u ma tantx niftakar kollox ġara 2 ukoll. U mbagħad jisu wara l-operation ta' 3 li ħassejt anke bdejt ħassejt saqajja bdejt nemmen li għadha hemm għax dik oħra trauma li qed tkun hemm wara l-operation. Wara t-tieni operation kont għaddej ma nafx jekk se tkun hemm jew le. Niftakar kien ġiet nurse u tatni santa kbira tal-qalb ta' Ġesu u di qalt li din ħallitielek il-pazjenta ta' qablek. Għattilek Merjem Muscat. Eżatt. Dik, jien ma kontx naf. Għalt li kien hawn pazjenta qablek u kienet titlob għal pazjent li ġej waraha. Għalt li allura jien ġejt intijielek. U għalt li tafa anti, ta' nafa għalt lex tidher fuq it-television ukoll. Ta' minni għalt li Merjem Muscat. U niftakar ġifieri kienet xi ħaġa li jiġu dawn l-affarijiet pożittivi. Li għax mbagħad jiena għalkemm nagħmel affarijiet bi kbar, jiena bnidem mbagħad napprezza ħafna. Fimt, ġifieri u pożittiv ħafna affarijiet. Allura tibda tgħid għadha di pożittiva mela hija saqajja dem ejja fimta. Fatt wara tlaqt minn hemm ħallej dissant għalta warajja jiena mbagħad jisek patti. Pay it forward. Eżatt. Ma kienet stik oħra li kienet 7 ġimgħat oħra xogħol. Terġa' xogħol il-ġdid, fimta. Dak iż-żmien kont qed nagħmel kont qed niddiriġi u nedittja drama ta' television oħra, allura fimt kelli jirreplejsjani xi ħadd u ngħidlu xi jrid jagħmel minn fuq it-telefon mill-isptar. Kien għadda xejn żmien ikraħ ieħor rak. Reġgħu qalaw il-qajja li. U dik reġgħu qalaw il-qajja, eżatt, qajja ġdida li fl-inċident għax l-accident kienu ġabuni fl-aħbarijiet, fimta, allura awtomatikament gravi, l-aħbiet iġbulek mal-ewwel gravi, allura mbagħad salada di minn gravi. Ġimiet. Però erġajt strajt. Erġajt strajtu. Dom taħsiba.
Dom taħsibek biex tajt ħanerġa nixtri motor jew. Ara, għamil dawk is-7 ġimgħat straight li għamilt l-isptar, mhux se nixtri motor. Ma nleħrix mill-isptar, ġifieri bil-krozzi xi nagħmel 6 xhur ma nimxiex. Għax żgur minn jaf fiżjoterapy biex Le, terġa' mhux timxi. hekk kont għadni bil-pins, għadni bil-bondit sal-lum, saqajja, ġifieri ġiħija għalli ħnodok dawra, għalli fejn ħnodok, għatlu saċċirkow għahni taqqa ma sħabi. Okay. U ġejt mort fej il-moturi. U fil-fatt ma l-neħajt il-krozzi. Tixtri. Spettur Leonard. Spettur Leonard, id-daħħaq, naqra bl-antipatija tijak. Eżatt. Karattru li id-daħħaq bl-antipatija tijaw, eżatt. Tu pjaċir tamlu? Sar bieċa wahda miħaj, nuhu pjaċir n-interpretaħ. Plus li ġilu jużajtu fil-ħajja tijaj uħol. Kolli xufonaral, per eżempju, ġirin għalib Leonard, għalib ma nekbix. Vera? Tużaħek. Nużaħija, tħollara. Fil-fatt inti kol meta id-deċidejti għaf minn simpatiċi emmek ġiet. Meta waqaf minn simpatiċi għallu li Leonard kien mitu. Eżat, dak li ġara simpatiċi saru 8 seasons. Wara 6 season, jina waqaft, 7 seasons maħadsem fi. U fl-istoria, fil-kidba, saret li Leonard għaw miet. Kien 2014, eżat, 2014. Allora, immaġina 2014, Facebook kien. Eżgur, bdejna. U dex xandar marra ġawa Malta li Leonard miet. Brian, Leonard miet. Ibdow jibbatuli fuq Facebook kondoljanzi, ġifiri. Imma di vera tal-ħġeb, di tal-ħġeb, l-istess persuna għala lajja li mitlet darbiet, fuq 3 toqt fuq il-bolma, ġifiri nisperaw. Diħatta, l-tlet wahda ħatta iktar bħala ġok. ċalla ċajta. Jiena minna ħatijaj. Bis kienet l-iktar wahda għawija, ġifiri, li jemnu vera, ġifiri. Għaxħabba Facebook u. Ejwa. Għax fint għajt ma' nies li kpow, għax mit Leonard, fil-sens. Għara naqra, dak il-tip, specialment iż-żar, it-tfal, u għek. Mela. Kienet esperienza għara. Pjanijiet għal-futur? Pjanijiet għal-futur, ifimni. Il-futur jiena dejjem namlu, il-mġata sirt namlu day by day. Fil-fatt, naħseb dal-axħar 10 snin, il-pjanijiet diltom kull-jum. Xaħġa li bqajt naħdem fuqa hija għax dejjem l-għodin nitkellmu fuq l-ansjetà u l-ansjetà baqgħet dejjem tafin, dejjem tinkini u speċjalment ħanejtek mis-separazzjoni u mbagħad speċjalment mill-accident u mbagħad erġajna dejjem ikun hemm xi ħaġa u bdejt nirrealizza li iktar ma nikber iktar bdejt imbati, mela, il-nuqqasiet tiegħi, li pereżempju jiena bniedem li ninkwieta. Bedejt ninkwit iktar. U di tiġri f'kulħadd. Jiena bdejt il-nota anke nista' madwari, jekk xi ħadd ikun nervus, jiġi nervus iktar. Jekk kun kalm, jiġi kalm iktar. Awtomatikament, hekk bdejt il-nota. U jiena bdejt il-nota li qed ninkwieta ħafna iktar. U xi ħaġa li kont imur għall-għajnuna, għand ġiġ persuni differenti, konti għand assis, konti għand psikjatra, u darballum assis kien għalli kelma, u kien għalli prova għamil xaħġa ta' ġid, kull jum, li xaħat. Niftakar kien żmien ir-Randan, u għalli mawx min jagħmel 40 jum ma juħux ħelu, għalli jom ma juħux laħam, jom ma juħux jek, għalli inti prova għamil xaħġa ta' ġid il-xaħat, għalli għax tħossuk tajjeb fil-għaxija. U provajta. U din kienet wara s-separazzjoni ġifiri ngħidlek, ġifiri kważi 20 sena ilu. U dik bqajt nagħmilha sal-lum, ġifiri kull jum nagħmel xi ħaġa taf ġili tkun telefonata ta' ġifiri, mhux xi ħaġa Iva, ma telefonata taftot ħafna. Ħafna, realizzajt li ħafna x'meta jagħmlu għalili tejn. U tejni anka forsi tejni għal ftit ħin imma tejni. Nejtejja, mela għara dal-persuna u nissuġġerija di bnedem daw n-nis li għet ikunu daqxej wahedhom li hija xi ħaġa normali, jekk
flokki fitxu lajnuna min jgħin lilhom. Ejn inti, u tkun qed tgħin lilek. Tkun qed tgħin lilek. Sabiħa ħafna. Ejja. Proset. Allora, jisu daw waħda mit-changes li għamilt jisu f'ħajti li qed nagħmel hekk u li qed nipprova nagħmel li ċertu affarijiet li ma għamilx qabel ma kelli 40 sena dejjem bżajt nagħmelhom għax u li għax naqta' qalbi u hekk. Issa qed nipprova ċertu affarijiet blajnuna tal-ħbib li għandi miegħi wkoll sewwa mill-mdawwar magħhom. Għandi ħbib li huma etajiet iżgħar minni, allura għandhom grinta. Ta' grinta. Fimt, allura flok il-ħosnijiet, nixħieħ għazazuħ kultant, fimt? U namel naqra kuraċ. To get you out of your comfort zone. Eżat. U li ma milċ ta' meta kelli 30 qed nagħmlu s-sess. Proset, Brian. Grazzi ħafna tal-li samt l-istorja tiegħek magħna. Għax jiena ċerta kif għadt inti li hemm xi ħadd li qed jismana li dejjem xi ħaġa tieħu mill-istorja ta' dak li jkun. U ċerta li hekk min qed jisma' jgħid, mela ħanipprova nagħmel kif qal Brian. Fil-fatt jiena nirringrazzjak tal-istedina u nixtieq ngħid lis-segwaċi ta' dan il-podcast jibqgħu segwuħax u qed ngħidlek jiena lili literalment mhux għax fuċċek li bidilli ħajti. Speċjalment on the day li naraħ, li jiena naraħ iktar minn darba, nkun jagħta work life u narġa' nara fuq. Tuħaf jgħinek, mhux għax inti jekk hemm ħanġa nirrepeti xed fil-bidu. Għalkemm l-istejjer kultant ikunu tal-miskin ta' diqa, imma warahom dal-affarijiet li sorry qed ninċaqla l-mejda. Li ġew hawnhekk mela kellhom il-kuraġġ jitkellmu. U qasmu. U li qed id-dar li qed wara l-monitor qed nara dil-ħaġa u tajtni l-kuraġġ għenitni ġurnat oħra, għenitni jumej oħra, 3 jiem oħra, fimt? Allura, tajjeb dal-affar. Grazzi ħafna Brian. Jiena għalik għandi di Icon, tajjeb, illum mislilek. Di Icon ta' Antonio Banderas, grazzi lil Taġbiex Perfumery. Thank you. Għandi imbit Lejda. Ok, grazzi lil Attar. Dak il-sertajt nħobbu ħafna jena. Tajjeb, Attar Co, thank you Wines, thank you very much. U għemmek għandek il-discount coupon kellimni, jekk meta somma tmur tixtri għandkom miktub ximkienaw. Għandek għandek żewġ affarijiet hawnhekk, mela għandek ta' veru sabiħ. Grazzi lil Valletta Glass nirranġaw naqra ta' hekk npoġġewlek hemmhekk, ħalli tiftakar fina meta tpoġġi x'imkien biex taħsel idek u hekk. Fil-fatt għandni kemm għamilt bathroom ġdida. Tara taqbel proset. U hawnhekk ħanibatuk naqra il-Majoka Spas biex tagħmel naqra trattament tuħu naqra me time kif jgħidu. Tajjeb. Grazzi ħafna Brian, grazzi ħafna. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lil Morgan għal ħwejjeġ, il-Herba Ellison għal xarri, lil Janice Baldacchino għal makeup u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Dacia Malta, La Molizana, KFC, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, Positive Parenting Malta.